Ray Cordina kien jaħdem bħala inġinier mal-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta. Iżda minn barra l-karriera professjonali tiegħu f'ħajtu dejjem sab ħin għad-delizzju tal-insib. Saħansitra iqis dan id-delizzju bħala parti mis-suċċess li kiseb fil-karriera professjonali tiegħu. U kien job stressful ħafna u kont nieħu ħafna lif fi żmien ta' l-istaġun tal-Asafar. U jiena kont inħossni nistrieħ imma li kont nara xi ħaġa li ta' min jirrimarka. U għal sħabi kienu jgħidu li wara li tiġi mill-istaġun tal-insib tkun bnedem ieħor, tkun iktar kalm, iktar kapaċi tikkonċentra u iktar kapaċi titkellem man-nies. Iltqajna ma' Ray fuq il-mansab tiegħu fil-Baħrija, iżda mansab tajjeb fiex jikkonsisti. Ma tagħmel l-imrabat u r-razzi, tagħmel dura jekk jista' jkun qiegħda mat-tarf tal-alqa ħalli tibblendja wara ma tkun xajsor u jekk jista' jkun tagħmilha skont ir-rekomendazzjoni li taw l-FKNK. L-Asafar li kien jaqbad dejjem indukraħħom bożza kbira, fl-istess ħin li jieħu gost jammira tajr ieħor protett. Jiġifieri jekk nara kuċċarda d-dejja, nieħu pjaċir noqgħod nara d-dejja, parti mill-pjaċir li tkun hawnhekk tonsob huwa li tosserva l-migrazzjoni tal-Asafar. Mhux l-Asafar tara biss imma tara l-Asafar l-oħrajn li qed jimmajgraw. Jiġifieri jiena nara li għandna ħafna nkomin mal-birdwatchers. Madankollu, tul dawn l-aħħar 6 snin, in-nassaba f'pajjiżna ma setgħux jipprattikaw id-delizzju tagħhom, dan minħabba direttivi tal-Unjoni Ewropea. Ma meta kont ikun hawn fi żmien l-Asafar u kont nara l-Asafar kont ninkiet ħafna, kont inħossni li jiena posti huwa f'dak il-moment huwa li kun naqra ġodura nipprova naqbad ta' sfuq. F'dawn l-aħħar ġimgħat il-Gvern permezz tas-Segretarjat Parlamentari għall-Bidja Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali ħabbar li ser ikun qiegħed japplika għal deroga mal-Unjoni Ewropea. Dan sabiex l-istaġun tal-insib jerġa' jiftaħ fil-ħarifa b'mod aktar ikkontrollat. Cordina, kif jaħsibha dwar dan? Biex ngħid barka kbira għal minnu dilettant pali, nisperaw li kollox imur buċċil-ġid għax il-problemi ma joqsux. Mhux se tkun deroga biex l-insib isir bħalma kien isir qabel 2008, jiġifieri mingħajr kontroll ta' staġuni, staġuni s-sena kollha bażikament kien, mingħajr kontroll ta' qbit, ta' numru ta' qbit, mingħajr kontroll tal-mod kif isir, da ħajkun kontroll